B'investiment ta' 17 miljun u 200,000 euro finanzjati mill-Fond Soċjali Ewropew, Jobs Plus nedit żewġ skemi li se jkunu qed jibbenefikaw minnhom aktar minn 5,800 persuna. Skemi blan ewlieni li jħeġġu aktar persuni jidħlu fid-dinja tax-xogħol. The Vast Program flimkien mal-Work Initiative Program se jkunu qed jagħtu t-taħriġ neċessarju lil persuni b'diżabilità u persuni vulnerabbli. Fil-waqt li se jieħu lil dawk il-persuni li ilhom inattivi għal żmien twil u mingħajr impjieg. Dawn l-iskemi huma l-pass li jmiss wara li fl-aħħar snin ir-rata ta' qatt f'pajjiżna niżlet għal 2,500 persuna biex issa pajjiżna għandu dik li hija msejħa Natural Rate of Unemployment. Is-Sur Clyde Karwana, iċ-Chairman ta' Jobs Plus, qal li l-irwol ta' Jobs Plus u li wara li l-qatt niżel b'daqstant u li jaħdmu aktar fil-qrib ma' nies vulnerabbli biex anke huma jkunu parteċipi fid-dinja tax-xogħol. Ir-rwol ta' Jobs Plus huwa proprju dak li jgħin aktar persuni b'diżabilità, aktar nies vulnerabbli, jew inkella persuni li ilhom ħafna il-bot mid-dinja tax-xogħol jew saħansitra li qatt ma daħlu fid-dinja tax-xogħol huma nies li nistgħu ngħidu huma fil-periferija tal-esklużjoni soċjali. Ir-rwol tagħna għalhekk issa wara li l-qatt f'pajjiżna niżel b'daqstant huwa li naħdmu aktar fil-qrib ma' dawn in-nies sabiex anke huma wkoll ikunu parteċipi fid-dinja tax-xogħol u għalhekk ikunu inklużi mal-kumplament tas-soċjetà. Il-programm Vast se jkun qed jagħti taħriġ lil persuni skont assessjar li se jsir la darba l-persuna tibda tfittex impjieg. Dan blan li l-persuna tkun lesta għad-dinja tax-xogħol. Fost oħrajn persuni vulnerabbli li jinkludu persuna b'kondotta mhux nadifa se jkunu qed jingħataw dawk imsejħa soft skills biex l-individwu jitgħallem kif għandu jġib ruħu fuq il-post tax-xogħol. Fil-waqt il-Work Initiative Program se jkun qed jitbexxa minn 3 operaturi li mhux biss se jkunu qed iresqu persuni lejn is-servizz, iżda se jkunu qed jagħtuhom it-taħriġ neċessarju jsibulhom impjieg. Blan ewlieni hu li jintlaħqu dawk li mhumiex jirreġistraw. Proġetti li ma kinux ikunu possibbli mingħajr il-fondi Ewropej li ġew allokati fl-isfond tal-programm ta' ħidma tal-Gvern u tal-miri internazzjonali. Huma importanti għaliex permezz ta' dawn iż-żewġ programmi permezz tal-Fond Soċjali Ewropew illi ħankun qed nofqu 17 miljun euro propju biex persuni vulnerabbli, inkluż dawk li huma qiegħda żmien twil ikunu jistgħu jidħlu fid-dinja tax-xogħol biex bekk ikunu huma wkoll jistgħu jieħdu id-dinja tagħhom u jikkontribwixxu għall prodott gross domestiku u għall-ekonomija iktar b'saħħitha. Dan it-taħriġ personalizzat mhux biss se jkun qed jindirizza l-ħtiġijiet u l-abiltajiet tal-individwi, iżda se jkun qed inaqqas ukoll id-dipendenza tagħhom fuq il-benefiċċji soċjali.